15 il-kumpanija fil-qasam tal-gaming huma interessati li fi żmien li ġej jiġu pajjiżna jew ikabru l-operat tagħhom. Żvela dan iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għall-Gaming Joseph Kuxkiri li fisser kif b'introduzzjoni ta' regolament ġdid f'temp ta' ftit xhur pajjiżna attira l-interess ta' kumpaniji involuti f'dak li hu magħruf bħala fantasy sports. U fil-fatt tajna wkoll perjodu ġiri minna wissu sa meta saħriġna regolamenti fl-24 ta' Jannar kien hemm fil-fatt 15-il kumpanija li fil-fatt għalulna li jixtiequ jiġu liċenzjati taħt dawn ir-regolamenti ġodda. Uħud minn dawn il-kumpaniji huma kumpaniji kbar ħafna u nista' ngħidlek li fil-jiem li ġejjin se jkun hemm uħud minn dawn il-kumpaniji se jħabbru li fil-fatt huma ġejjin Malta biex iservu mbagħad is-suq Ewropew. B'differenza mill-lob tal-imħatri, il-lob tal-fantasy sports huma iżjed lob tal-ħila, ġifieri biex jirbaħ wieħed irid juża l-kapaċitajiet tiegħu, għalkemm xorta waħda hemm premju fi flus x'jintrebaħ. Daily fantasy sports huwa tip tal-lob fejn inti fejn il-plejer qed jieħu l-pożizzjoni pereżempju tal-manager ta' tim professjonali jekk hux futbol, tennis, baseball jew tip tal-lob ieħor. U inti qed tażel il-plejers u qed tieħu ċertu deċiżjonijiet waqt il-logħba li finalment imbagħad daw se jiddeterminaw finalment ir-riżultat. Għalhekk qegħdin nagħmlu aħna game of skill. Il-fantasy sports qed naraw li hija area niċċa ġdida fejn l-awtorità tista' tiżviluppa. Kuxkiri spjega kif fuq livell globali hija industrija konsidrata bħala multibiljunarja u kull ma jmur qiegħda tikber. Għalhekk huwa tajjeb ħafna li pajjiżna jidher li se jkun qed joffri bażi għaliha. Fil-fatt hemm operaturi kbar illi operaw f'da settur partikolarment fl-Amerika. Fl-Amerika hija industrija popolari ħafna. Qed naraw anke tiżviluppa brata maġla anke fl-Ewropa u anke f'pajjiżi Asjatiċi wkoll, u għalhekk aħna fil-fatt ħassejna bżonn inkunu l-ewwel awtorità li uffiċjalment tieħu pożizzjoni fuq daw it-tip tal-lob. Dan ifisser li t-tamaji li l-midġja ta' dawn il-kumpaniji tkompli toħloq l-impjiegi, anke għaliex waħda mill-ikbar fid-dinja se tibda topera fil-jiem li ġejjin. Qed nistenna li daw u bir-rata li qed jikber biha nemmen illi se jiġġeneraw mijiet ta' impjiegi. Mhux neċessarjament anke biss huma l-operaturi li qed joperaw fis-settur, però anke dawk is-service providers li llum joffru servizzi li daw il-kumpaniji. Ġiena naħseb illi ħadkun area fejn bħalma kbirna fis-settur tal-online gambling. Naħseb issa din ħadkun fażi ġdida, era ġdida fejn aħna nibdew nikbru fis-settur tad-daily fantasy.